Bżieda iktar minn 21.8% is-sena reġgħet bdiet tajjeb f'dak li hu s-settur tat-turiżmu. Din is-sena waslu iktar minn 100,000 turist f'Jannar biex wara Jannar b'saħħtu tas-sena li għaddiet ta' din is-sena reġa' kien Jannar rekord. Il-maġġoranza tan-nies li żaru pajjiżna għamlu dan fuq btala. Fil-fatt 91,554 persuna għamlu żjara biex jirrelassaw u jiddevertu. Fil-waqt li 8,735 ġew Malta fuq negozju jew xogħol uffiċjali. Il-maġġoranza ta' żjarat baqgħu minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li l-akkomodazzjoni kollettiva bħal lukandi baqgħet l-iktar popolari b'57.4% reġa' kien hemm żieda fl-akkomodazzjoni privata. Din żdiedet b'26.9% meta mqabbel ma' Jannar tas-sena l-oħra. F'Jannar in-nefqa tat-turisti laħqet is-70,800,000 euro, żieda ta' 8.6% fuq is-sena ta' qabel. Iż-żieda kbira fil-wasliet ta' turisti f'Jannar issegwi dawk b'saħħithom f'Diċembru u Novembru, kif indikat mit-tabella illi ħareġ l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika.